Il-Kamra tal-Kummerċ nediet dokument b'numru ta' proposti bilan li tkompli tissaħħaħ il-governanza tajba u l-etika fil-ħajja pubblika. Dan id-dokument huwa simili għal dokument ieħor li ppubblikat il-Kamra tal-Kummerċ fil-bidu tal-2020. Fost l-oħrajn kien ġie rakkomandat li l-ħatra tal-Avukat Ġenerali ma tibqax fil-kontroll assolut tal-Prim Ministru. Rakkomandazzjoni li llum il-ġurnata hija realtà. B'mod simili, ir-rapport ta' sentejn ilu li kien maħsub bħala l-ewwel set ta' rakkomandazzjonijiet mill-Kamra tal-Kummerċ għall Prim Ministru Robert Abela kien issuġġerixxa li l-imħalfin u l-Kummissarju tal-Pulizija jinħatru fl-irwol tagħhom permezz ta' maġġoranza ta' 2/3 fil-Parlament. Dawn ir-riformi kienu wħud mill-ewwel bidliet lejn aktar trasparenza li daħħal fis-seħħ il-Prim Ministru Robert Abela. Fid-dokument li ġie mniedi l-ħamis il-Kamra tal-Kummerċ irrikonoxxiet l-avvanzi li saru b'risq trasparenza fil-ħajja pubblika, fosthom l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Fost ir-rakkomandazzjonijiet li saru mat-tnedija tad-dokument hemm id-dikjarazzjoni tal-assi tal-familji tal-membri parlamentari u l-introduzzjoni ta' kultura ta' integrità u professjonaliżmu fost dawk kollha interessati li jaħdmu fil-politika. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiered tkellmet dwar l-importanza ta' trasparenza b'mod speċjali fil-ħajja pubblika u kif dan iż-żmien huwa żmien kruċjali sabiex it-trasparenza terġa' titpoġġa fuq l-aġenda nazzjonali. Marisa Xwiered innutat li r-riformi li saru f'dawn l-aħħar snin servew ukoll bħala bażi għal aktar riformi b'risq it-trasparenza. Kull riforma li ssir hija pass fid-direzzjoni tajba, jiġifieri l-fatt li għal dal-aħħar 4 snin issa kellna l-Uffiċċju tal-Kummissarju tal-Istandards, pereżempju, kien pass importanti l quddiem f'din il-mixja lejn governanza dejjem aħjar, huwa vjaġġ, jiġifieri ma naslu qatt fil-fatt, dejjem irridu nippruvaw intejbu fuq dak li jkollna. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Marta Sportelli tkellmet ma' dan l-istazzjon dwar il-kuntest ta' dan id-dokument. Hija qalet li trasparenza hija kunċett li sservi ta' pilastru għal ħidma kollha tal-Kamra tal-Kummerċ. Il-kunċett ta' good governance huwa wieħed mill-5 pilastri li fuq nibnu il-politika kollha tagħna u kwalunkwa xogħol ukoll li nagħmlu fir-rwol tagħna bħala Kamra tal-Kummerċ.